Minkejja li tmur kontra kundizzjoni essenzjali fil-kundizzjonijiet tat-tender u minkejja li tinsab fi proċeduri legali ta' falliment, il-kumpanija Taljana Generals Montaġġi intażlet mill-Gvern biex tħodd l-impjant Dellimara wieħed tal-Power Station u ċ-ċumnija li takkumpanjah. Dan kif fis-sqarrija l-Enemalta stess ikkonfermat li aġġudikat dak ix-xogħol lill-kumpanija Taljana li bħalissa qed tiffaċċja proċeduri legali ta' falliment. Madankollu, il-kumpanija Maltija sostniet li l-għażla saret wara proċess ta' aġġudikazzjoni li wassal għal din ir-rakkomandazzjoni. Fl-istqarrija jingħad li l-kumpanija ntażlet wara l-iskada l-perjodu ta' oġġezzjonijiet u meta l-kumpaniji l-oħrajn kienu ċertifikati li ma jilħqux il-kriterji mitluba. Madankollu, il-kumpanija Taljana magħżula tmur kontra regoli fit-tender minħabba li qed tiffaċċja il-proċeduri legali ta' falliment. Il-proċess biex jinħatt l-impjant Dellimara wieħed u parti mill-proġett tal-Gvern għal Power Station ġdida li pajjiżna m'għandu bżonn. Dan kif grazzi għal proġett tal-Interconnector pajjiżna ikun jista' jgawdi minn prezzijiet aħjar tal-enerġija. Madankollu, il-Gvern Laburista ddeċida li jibni Power Station ġdida li tieħu l-enerġija tagħha minn tanker li se jkun sorġut fil-bajja ta' Marsa Xlokk. Fil-ftehim dwar din il-Power Station ġdida, il-Gvern intrabat li jixtri d-dawl bi prezz għoli għal 18-il sena sħaħ.